Fid-dawl tal-allegazzjonijiet ripetuti min-naħa tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar il-każ li kien involut fih pulizija assenjat mal-Ministeru għall-Internu u Sigurtà Nazzjonali, il-Prim Ministru iddeċida li jordna bord ta' inkjesta li jmur lil hinn mill-inkjesta maġisterjali. Dan tħabbar fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. L-inkjesta se jkollha lan li tiddetermina jekk kienx hemm involviment mhux leċitu min-naħa tal-Ministru Mallia jew uffiċjali oħra fil-każ imsemmi. Fosthom l-allegazzjoni li l-Ministru intervjena biex jagħmel cover-up. Il-bord se jkun magħmul minn 3 ex-membri tal-Ġudikatura u se jingħata 15-il ġurnata mid-data tal-ħatra biex jikkonkludi x-xogħlijiet tiegħu. L-isqarrija żiedet li biex tkun assigurata trasparenza sħiħa, Joseph Muscat stieden il-kap tal-Oppożizzjoni biex jinnomina ex-ġudikant tal-fiduċja tiegħu li jippresjedi wkoll l-istess bord ta' inkjesta. Din id-deċiżjoni tieħdet anki wara talba tal-Ministru Mallia li informa l-Prim Ministru li lest li joqgħod għall-iskrutinju kollu biex juri l-korrettezza tal-imġiba tiegħu, temmettejt l-istqarrija. Intant wara diversi attakki fuq il-Ministru Mallia, staqsejna il-kap tal-Oppożizzjoni jemminx li l-Ministru kienx involut. Temmen li hemm involviment dirett tal-Ministru Mallia? Il-punt mhuwiex jekk il-Ministru Mallia kienx involut u personalment. Kien involut fil-inċident jew ma kienx fil-verità? Dak mhux il-punt. Fid-dawl tal-akkużi li qed jagħmel fil-konfront tal-Ministru Mallia, staqsejna l-Bużuttil biex jikkonferma li Tonio Borg ma kellux nies armati madwaru, meta hu wkoll kien Ministru għall-Intern. Skomdu għall-aħħar il-kap tal-Oppożizzjoni qal li mistoqsijiet bħal dawn huma banali. Konvint li ma kienx hemm nies armati ma' Tonio Borg? Skużani ftit, ħu paċenzja, is-suġġett tal-press conference huwa ċar. Jiġifieri id-dan it-tip ta' mistoqsijiet naħseb illi huma l-kollox banali. Nistaqsik bħala ġurnalisti jiena. Fuq dan is-suġġett tal-lum. Meta mistoqsi wix konvint li m'hemmx persuni b'rekord kriminali madwaru fih dan il-Partit Nazzjonalista, Bużuttil qal biss hekk. Konvint li m'għandekx nies b'rekord kriminali madwarek? Assolutament out of order il-mistoqsija tiegħek.